Inti qabelkom ħalli Merħba l-shooter ftit momenti oħra jitwilet il-bambi prosa ta' dettal. Xorta tistgħu tibgħatuna hawnhekk jiktaraw xi ħaġa. Kollok dwej qabel fil-milli toqgħod tibgħatilna li ma Xi ħaġa fil-miljet. Kif hemm figolla? Għalfet nifigolla fil-miljet. Isma' meta xagħti jgħidlek figolla issa ma dix tajjira il-figolla mlita mal-aqwa ikel fid-dinja skont it-Taste Atlas. Ġifieri figolla hija xi ħaġa prestiġjuża. Thank you, mela. Pastizz. Għax ġatajani pastizz. Għax skont it-Taste Atlas il-pastizz mhux ta' min jitilfu. Qed tifhem? So għall-istess raġuni bejn wieħed. Eżatt. Toqgħod taħseb fuqha hawn. Żmien il-miliet. Taf kemm isiru affarijiet speċjali li jkunu għal tal-apposta magħmula għal dan iż-żmien tal-miliet. Tipo? Il-bolol. Jiena jekk nikol ħafna jew anke nixrob xi xarba tajba dejjem insib dawk il-ġiex bolliet, imma sirt inlaħlahom daqsxejn. Annimal! Mux dawk il-bolol imma daw. U ġejna għand Mary Grace il-Malta Postu ħan nispjegaw għad il-biċċa xogħol tal-bolol tal-miliet. L-ewwel sitt l-ħareġ tal-miliet kien fin-1964, kien xogħol ta' Irving Cremona. Minn dak iż-żmien law dejjem noħorġu l-bolol tal-miliet biex dak li jkunu anke jibgħat il-kartolini tal-miliet kemm Malta u anke jkollu qraba barra jkollu sett tal-miliet biex jibgħat il-kartolini. Ġi tradizzjoni. Tradizzjoni, eżatt. F'din is-sena ħriġna żewġ settijiet. Ħriġna sett li kien ta' Marisa Tart ta' xejn stil leġġer u ħriġna kemm il-Father Christmas u anke hemm element ieħor fis-sett u kif ukoll ħriġna wkoll presepju pasturi ta' wieħed jgħid li dan jinstab ġewwa l-mossa u miftuħ għal pubbliku anke dak li jkun jista' jmur jara l-bolol li ġibna wkoll jara l-presepji li ġibna fuq il-bolol. Ma' żmien anke l-istil inbidel. Eżempju 2007 ukoll konna ħriġna sett kien vera popolari għax kien bħala konġunt mal-Vatikan, però kien hemm diversi settijiet li wieħed u dak li jkun skont gossi u l-istil tiegħu. Il-bolol in ġenerali jiġu printjati u maħduma. Eżatt, jiġu printjati għaw Malta u mbagħad ix-xogħol jiġi għandna issir riċerka anke minn sessjoni tal-marketing tagħna biex issir ir-rajta kull informazzjoni biex il-pubbliku mhux ġast tajnieh il-bolla imma anke ftit informazzjoni fuqha u mbagħad jiġi fis-sezzjoni tal-filatelija fejn jinħadem jitqatta jiġi timbrat u mbagħad dak li jkun isibhom kif noħorġuhom dikinhar ġewwa l-ferat tagħna. Uhu, bħal dal-lejl, ħafna nies imorru l-quddis ta' nofs il-lejl, sa' nofs il-lejl għax għamlu għax iktar kmieni biex ma tiskareġġax hija. Sa' nofs il-lejl. Sa' nofs il-lejl. Sa' nofs il-lejl. U ħafna tfal ikunu qed jippreparaw għaliex? Għal-pritka tal-miliet, ma sa' xloħ twins għandna disa. U hawnhekk ġibna tnejn biex jagħmlukom il-pritka wkoll hekk nesqulhom. Fuq il-Super One! Imdaħa jkun laqwa miliet wara l-budget. Min għalek di? Mami. Ejwek għatlek ġox ommu kara l-ommi. Zgur ma ġobiex il-budget? Taħħajt ma najdux waqt il-pritka tal-miliet. Kara nibdew, isma, ħana fżak. Sorry, jek xi kultant ħan nitfa' waħda bl-Ingliż għax jiena immur private ċurkuli Chiswick u allura kieli nitfaħħa. Nara aħna jimma b'daba tiegħek ma tal-gvern. Aħna insara tajbin. ċettajt. Jiena ħanibda nazzjonalisti. Aħna l-insara tajbin għax daw tant qed jisirqu li m'għadhomx insara tajbin. Il-mami tiegħi tgħid li aħna tal-Labor kull ma nagħmlu huwa l-ġid ta' Malta. Ejwek ta' ġox ommok ħankompli. Jiena llum ġejt hawnhekk biex ngħidilkom kemmtejn un xandar l-aħbar it-tajba. Ħajreżenja? Min? Ħajreżenja Bernard? Ma tarax Bernard mu ħajirriżenja. Nifhemni għalina tajjeb għalikom ma nafx kemmi tajba. Intkom l-ewwel issiru sinjuri biex imbagħad tirriżenjaw, ħankompli. Giuseppi u Marija kienu vera f'qajrin. Ma jistax ikun, taħt il-Labor ma jeżistux nisora. Ma Giuseppe... Il-mami jek tgħidli. Giuseppe u Marija mhux fi żmien il-Labor kienu. Ma kemm ilu? 2000 years ago. Ismaħnilna fil-gvern. Ma 2000 years. 2000 kien hemm mintom. Mhux mintom. Mela ma nafx qed inħawad. Kompli jena. Giuseppe u Marija kienu damu ġejjin ħafna. Wis probabbli għalu
fit-traffic għax bħalissa kulħadd jidher fit-insomma ma għatan xidha, u ma jistax jidha. Ma jidher. Imma traffic hemm ta' Il-wija, għax ma jistax jkun, ma jistax namlu l-predka, xew jien, jew int ma naqblu. veru dan mhux sewa dan huwa żmien il-miliet. Żmien il-paċi mingħajr ġlied. Aħna rridu inkunu maqudin. Faqda kbira. Inħobbu lil xulxin. Għalmenu speċaw bit-tajjeb dak Veru, u minnaw fi sem it-tim ta' Shooter nixtu nawguralkom il-miliet it-tajjeb lilkom u l-familja ta'kom. Jekk għassuqu moħkom hemm għax hemm il-ħajja tagħkom u ta' ħadd ieħor u minn flok sparar ħanispeċaw biżnaw lilha. Snow is falling, snow is falling.